Imma jien ma rridx nirranġa qarabal. Jiena ħassar irridu. Min? Jien minix kapaċi naqdu l-grupp, jien? Ara Jason, bażikament jiena u Bjorn għandna bżonn nieħdu selfie fil-kafetterija ta' missierek. Dan għal-bieraħ kont qed nitkellem ma' Klara, tfajla ta' Bjorn. U għettila li kien miegħi hemmhekk. U issa għandna bżonn prova taf kif. Min inti? Ġejt għall-interview. X'ismek? Matthew Stivala. Jien lest nitgħallem ħafna. Dan ix-xogħol minn dejjem kien jogħġobni għax fih ċertu avventura hekk fih innifsu. U l-programmi li tagħmlu intom vera huma programmi professjonali. Assem minni ta' kultant nitbellaħ bija nnifsi kemm jiena dedikatek lejn xogħli. Kif? Eżempju. Per eżempju, Titfi l-mobile. Les mill-interview. Dak is-selfie. mhux eżatt tifhimni għax għandi eżami żgħir issa. Il-Marelli, issa x'se nagħmlu għajt? Għala nibqaw hekk. Għada fil-ħodu tqum li fl-erba. Saj, lek. Lek, da. Jekk ma tqumx għada fil-ħodu, se jkollna inkud kbir. Dal-jumejn importanti ħafna. Għassi jiġu ħafna nies minħabba dik l-offerta li hemm li tixtri cappuccino small u tieħu uħor b'xejn. Għandi selfie. Prova biżejjed biex nurik li Bjorn kien miegħi. Wara x-xogħol hekk xi tmineta filgħodu nibqa' sejra dritt għandu u rrid nara dak is-selfie. Fil-qaħ biex erbata fil-ħodu rrit inqum. Inti fil-każ aqbad itfa' l-mobile fuq l-imħadda ma' wiċċek. Alright? U jiena naqbad inċempillek sakemm tqum. U mbagħad Bjorn, kif iqum da, nibqa' ġej għalik u nieħdu s-selfie. Ħalli kif Klara tiġi għandek wara x-xifta bil-lej, issibek hemmhekk bħal kelb tal-fenek bis-selfie list. Fimt? Għaw siħbek tajr nżibel Partivil, għamil lejli ġi wara jrid uħroġ miegħi bil-fors. Għalax ħat għamel u għalih. Iwa, jaħasrax ma qbad ċuħriġt miegħu. U għan ma joġobnix. U tu jena ma noħroġ maħbib tal-eksis tiegħi. Bis-sereta jew. Eksa x'għamilna ġimagħtejn noħorġu flimkien. Fidejk, ejja liħ. Iwa sten fejjat Paċevil. Tajr, x'int tagħmel? Matthew. Ejwa kalma ftit, ejja kalma. Ma tridnix. Ma tridnix Rachel man. U jiena rrid niżżewwiġha ta'. Tiżewwiġha. Men, taf int? Tara. X'int tajr? Sorry man, mhux hekk rid ngħid. Tara. Ek tajjeb ux. Ejja tajr ħallik ejja ħammorru. Aj, idħol miegħi. X'nagħmel? Idħol miegħi għas-selfie. Set selfie ejja. Ejja ħallek mis-selfie sejja ħammorru. U ejja selfie. Ejja right. Ejja ħaneħdu selfie. Għadu rieqed dak.
Naqta rasi barra la duriqet. Uħallih miskin, għaddu bżon jistriħ. Taqbes għalih inta. Imma kemm ħaddum tfizdu għajt. Issa se nagħmel għajt. Għandi l-ħaddiema barra u m'hemm ħadd min jiftħilhom. U hemm dik l-offerta tal-cappuccino li tuħu wieħed small u tuħu ieħor b'xejn. Min jaf xem tan-nies jistennew biex jidħlu. Issa dan xogħol. Imma inta għax ma tjom xi ċwivet. Għax ma nafdax. Mela kompli tafdax, imbagħad ejja u teqret. Imma dan hemm bżonn li jerfa' ftit responsabilità ta'. Da se jagħmel meta mutu aħna. Ifalli l-kafeterija? Ara, ħammu niftaħ il-ħanut jien u nibqa' sejjen nagħti ħasla dak il-granċ li hemm id-dar. Naf li ħajtellifni qudiesa dolodu u ħajkolli mun nisma' aktar tard. Iwa fej sejjer, ħallik mill-limni faħħanu ġejnaw biex forsi namlu jumejn relaxed. Jien sejjer, jekk trid ejja, jekk ma tridx, oqgħod. X'ħan għamel metta? ċiet tagħmel tajr ħi. Ma tridekx rejx il-men naqbad wansija. Ejja mmorru d-dar. U anki smajli tabattela fuq Facebook u għal xej. Għax, s-soltu najdela ħaj. U l-bieraħ battela ħaj u dak li mod ikun li jajja po jemis l-istess ħin. U għal xej ma rridx taf. U xi kemm il-darba tibatela ħaj? Kull xejn nidħol Facebook. X'ħan għamel metta? Nasib aħjar tmur tixtri biter leminjen. U ħan ixxix nikol ta' Mela, tiekol jonqosok issa? Hairpin? Ha? Hairpin men ta' xerawna. Xarawna minni? Xerawna men l-XTI. Dik il-qasira? Mijiex qasira. U hija daqshekk insomma. Isma' xbin. Aħbeġ ġifieri inti l-ek sentej taħseb fuq għadi. U l-ħerpin ta' xarawna fiex daħlet eżatt? Għaw titkun. Imma żgur hawn qiegħda. Jaħassa mettejni waħda. Ara, prova fimni. Til-ħerpin kienet ħallit għandi, all right? U jiena ħassejtni bidmi li nħussiba. Ħalli mbagħad meta tiftakar li ħallit għandi, jiena nkun hekk lest bħal hero bil-ħerpin f'idejja. Qed inkellmek ta' Skużani, moħħi qatt ma reġistra daqshekk ignoranza f'ħin qasir. Wejja met. Ġifieri inti l-ek sentej iġġor il-ħerpin tal-eks tiegħek fil-kartiera sewwa. Hemm tirejx il-trid jew xarawna, deċiedi. Le, jiena rrid il-ħerpin. Huwa jħallek mill-ħerpin ejja ħammorru d-dar. Le, jiena rrid il-ħerpin ta' xerawna. Imma maħna ħanfittxu l-ebda ħerpin, okej? Ismi li le tajr jaħasra, maħna ħanfittxu l-ebda ħerpin, le u le! Żomm naqdi. Farret! Matthew. Farret! Matthew. Bjorn! Farret! Wieħed f'wiċċek ħana millek. Wow, ġejjaw, kważi wasalt. Insejtni, jo. Liex insejt? Lil Jason qajjimtu. Is-sikkola Jason! Imbagħad bħalissa hemm dik l-offerta li qal ma' kull cappuccino li tixri tuk wieħed b'xejn. Iwa jħosra xeddin nagħmel jien qed infittex il-ħerpin ta' xerawna hu. Ta' min? Ta' xerawna men, il-ħerpin ta' xerawna. Iwa ħanajdlek, iwa tieni ċans, orrajt daqġej, orrajt stennieni, daqt inkun hemm. Ta' ċaw. Tajrin, il-wallet. Fuq il-karozza jeda. X'karozza? Il-wallet.
Tajrin, ejja ħammorru. Oh, Matt, trid insiba jinta. Kif għallajtni, men? Kemm int antipatku, ġidra, l-ikbar żballam l-ommu missierek u li rabbewk lilek? Ara Rachel vera tkun qatat qalba biex titwikka biskamplu bħalek ta' u minn tant postijiet u Malta, hawnhekk kellna nispiċċaw minn Paċevil, hawnhekk fej għamilt l-intervju ma dak il-bejma ta' Simon Preka, meta daqli l-alarm tal-mobile u ma żilniex dak il-porċinell minħabba naqra alarm, dak l-annimal, dak iż-żibel, dak il-bejma, dak il-ħara, dak l-ikraħ. U inti mister ibqa' miex għax nifqak dal-għodu. Kompliment, kont sejr tajjeb. Ejja ħammorru, Tajr. U għand il-ġuħ jinta. Għandi pakket krips fil-karozza. Ejja ħammorru. Ejja. Ejja. Ħanqodu nikkommedjaw. Ja ħasra. Fis-sempliċità moħmalu ħabba din il-komunità. Trap kondu trap terġa' ssir l-irmiet u biss il-konfini għall-intelligenza umana. Dawn it-tfal kollha ferħana m'għandhomx għalfejn jaraw il-futur. L-unika ħajja dik tal-lum kemm se ndumu nippakjaw ftit. Nduru d-dinja skont l-abtit. Tfal tal-art bla konfini naħru il-bord bl-ikbar xini. Ritmu ta' kitarra bil-motu sot nwaslu dal-messaġġ dan il-konfront. Jisfina ritmu Anġelu jti dan baħar blu dan kollu għalik. Idek fid induru d-dinja karozzini jew tal-linja ferrovija li jittir xen neġbaw bil-mixi naru silċin gawdu l-ħajja monstri kbar sew uġrajja draguni minn ta' kull is ħajja waħda għal-binni. Jace. Jace. Matt. Ġabek lawn. Jasra, ma tafx li titqum u tmur għax-xogħol kafetterija. Issek biċċa laħam bla ħajja. Ma tafx li kellek tqum fl-erba'. Inta ma kellek xi ċempilli bet. Fej qatten qala. Ejja ejja ħatmur ix-xogħol. X'inhu? It-tmienja min. U issa fakit la ma morx ħallini norqod. Issek jekk mhux torqod ejja Mur inti semmet il-kafetterija. Palissa offerta, jekk tixtri cappuccino żgħir tu wieħed b'xejn. Mur. Jekk minn hemm, ejja ħammorru. Ejja. Għax int kont toħroġ ma' Rachel. X'inhu? Għallek ma bdejx tinkoraġġini biex noħroġ magħha wara l-qalb ta' qalbi. Tajrin, ejja ħammorru fil-karozza. Immur fajnek! Ħalla ħawilda, ejja mija, hu waslek ix-xogħol. Mhux immur nagħmel ix-xogħol issa Matt. Ejja mija xort, ejja.
Fej bqajt, taf li għabbek li tiġi Klara, taf li rrid. Aħjar nieħdu selfie qabel tiġi. Ejja noħduh. Taraha kif ħadnieh. Dik mhux Klara. Ta' kif? Ara Klara. M'għandek selfie stikku forsi nidħlu kollha u niġu sew fir-ritratt. Jisobi jaffir li Klara. Dakinhar ħriġt ma' sħabi tal-kors u ddejjaqt ngħidlek. Naf li forsi se titlaqni, imma aħjar nistqara l-verità. Matthew m'għandux tort miskin. Kull ma prova jagħmel jgħinni. Provajtu tnejku bija minn għalikom. Klara, irrid narfek bl-aktar mod skiet. U iva, ħajkolli l-kuraġġ ngħidilek din. Illi jien mill-ewwel ma ġbitniex l-idea. Mill-ewwel opponejt. Jekk naħseb jien li kun ixlek tnejk bija ma konx tirraġuna hekk hux imma. Kemm taħsibni belajt lili? Għadda pitada xorta kont se ngħidlek Klara. Anqas qatt ma tgħaddili minn moħħi li niddiħak bik jien. Jien ħobbu Klara. Ma ġara xejn, Bjorn. Ma ġara xejn. Jiġifieri ħfirt li? Iva. Kollox normal? Kollox normal. Biss. Millum il-qudiem il-kundizzjoni ta' relazzjoni ħajnbidlu xi ftit. Kull seħ tibda tirċiv messaġġ minn għandi u rrid tirċata kull fejn tkun jgħat. Jekk inkun naf li ħriġ mid-dar minn ajri, ħlief jekk mhux għall-università bi kbira se tkun. Għalhekk irid nara timetable u nippretendi li f'dawk il-ħinijiet tkun l-università u in between lectures tkun id-dar. U toħroġ miegħi biss u ma ħadd aktar. Nirrepeti Bjorn, ma ħadd aktar. Ħankun jisib bħal seqer fuq hekk anke meta nkun qiegħda x-xogħol. Trid patta qares tal-li għamilt sabiħ. Mill-bqija kollox normal? Seret għaltek hekk Bjorn. Għandek bżonn tħassar sieħ biha? Hey Siri, how to break up? Here's what I found on the web for how to break up. Have a look. Tara kif irnexxi li qarabal. How ma hi, okay? Ħanini! Kif int? Iva, rajt jena ta' ċet tagħmel?